Iċ-ċentru ta' riabilitazzjoni mid-droga għall-adolescenti f'Tal-Ibwar se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu fil-ġimgħat li ġejjin. Dan huwa l-ewwel ċentru tat-tip tiegħu f'pajjiżna li se jkun qed jitmexxa mill-Caritas u se jkun qed jilqa' il fuq minn 20 persuna. Dan iċ-ċentru se jsir b'investiment ta' 4 miljun euro u huwa ffinanzjat mill-Gvern fejn ukoll se jkun qed jingħata miljun euro oħra kull sena. Dan iċ-ċentru se jkun qed jilqa' fih ġuventur u tfajliet fejn se jservi ta' alternattiva għal faċilità korrettiva taż-żgħażagħ u anke l-Isptar Monte Carmeli. Dan intqal mill-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon wara li ltaqa' ma' tmexxija tal-Caritas f'residenza oħra f'Birkirkara li tilqa' l-adolescenti bi problema ta' droga. Il-Ministru Falzon tenna kif il-pajjiż jemmen li kulħadd għandu dritt għat-tieni ċans. Huwa qal kif il-professjonisti li se jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ jingħataw taħriġ speċjalizzat barra minn Malta dan sabiex joffru l-aħjar mod ta' riabilitazzjoni għal dawn iż-żgħażagħ. Sfortunatament, pajjiżna għandna minuri li diġà għandhom problemi ta' użu ta' sustanzi, droga jew alkohol. Hawnhekk qed inħarsu biex lil dawk iż-żgħażagħ nagħtuhom l-opportunità illi il-potenzjal kollu li għandhom ġo fihom jiżviluppawh għal-ġid tagħhom u għal-ġid tas-soċjetà Maltija. Min-naħa tiegħu il-koordinatur tal-programm f'dan iċ-ċentru l-ġdid, Dr. Daniel Merċieqa, għal kif lan ta' dan il-programm huwa li jindirizza l-eruq tal-problema u biex il-qudiem dawn iż-żgħażagħ jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet f'ħajjithom. Huwa speċjalizzat għaż-żgħażagħ għaliex jindirizza kemm l-impatt tat-trawma fil-ħajja taż-żgħażagħ għax aħna nafu li ħafna minn dawn iż-żgħażagħ ikunu qed jużaw is-sustanzi anke għaliex ikunu għaddew minn esperjenzi jibsin fil-ħajja tagħhom waħda wara l-oħra li mbagħad ikunu qed jużaw sustanzi anke impatt minħabba l-impatt ta' dawk l-esperjenzi.